Preview. Preview. Inselmilkom bibtijaj u segwaċi tal-Kamra Sportiva. Illum qabel xejn nixtieq nibda dan il-video billi nawgura lill-ommijiet kollha f'jumlhom, speċjalment lill-Aziza ommi u jalla ikolkom ġurnata mill-isbaħ kif jixraqilkom u jalla jkollkom il-kuntentezza matul is-sena kollha u mhux fi żmien jumlhom biss. Qed nagħmel dan il-video u kif intemmet il-partita Manchester United kontra Wolves, partita li Manchester United erbaħna bl-iskor ta' 2-0 u kieku jkolli nagħmel an overview quick analysis tal-partita, naħseb li partita li huwa ħaġa r-riżultat l-iktar ħaġa importanti. Ġifieri issa wara dan ir-riżultat pożittiv kull ma jonqosna huwa 6 punti. Ġifieri ġiex rebħiet minn dawn it-tlieta li ġejjin u uffiċjalment inkunu assigurajna post fiċ-Champions League għas-sena d-dieħla. Però apparti minn din naħseb bħala logħba rajna improvement fuq il-logħbiet li għaddew, però ħassejt li kellha lack of cutting edge. Miż-żewġ timijiet, infatti Wolves laqqas biss kellhom xut fil-lasta fl-logħba sħiħa, ġifieri ma tantx tara timijiet li jilagħbu kontra l-United u ma jkollhomx laqqas xut wieħed ġol lasta fl-logħba sħiħa. Naħseb turi wkoll l-istaġun mhux daqshekk pożittiv fejn snin ta' qabel illi kellhom Wolves din is-sena, ġifieri bħala naħseb tim ta' Wolves meta tikkumpara ma' snin ta' qabel dis-sena kien ħafna aktar weak. Bħala partita l-United naħseb stajna għalaqnija ħafna qabel, ġifieri bħala prestazzjoni prestaw poco. L-ewwel ħaf kien tajjeb, però ma approfittajna xuruħna ġifieri li wasal l-ewwel gowl. U naħseb il-kritika li kelli fl-ewwel ħaf, naħseb Entni kellu logħba tajba ħafna, però jisu decision making, il-finishing, tas-soltu għaleking meta niġu lejn l-aħħar lejn il-final third, meta jkollna ċansis kultant anke nkunu ċansijiet li nkunu bi players iktar mill-Wolves xi kontrattakki u hekk xorta nieħdu deċiżjonijiet ħżiena. U hemmhekk ġifieri l-partita ntemmet wieħed b'xejn gow ta' Martial għall-ewwel ħaf. It-tieni taqsima daħlu fiha aktar il-partita l-Wolves, però bis-sostituzzjonijiet naħseb li saru ta' Ten Hag għenu ħafna, ġifieri ħadd pjaċir narġa' nara il-Garnacho li daħal ġifieri naħseb u kellu impatt tajba fuq il-partita. Martial naħseb kien wasal biex jinqala wkoll. U ma ninsiex ukoll Rafael Varane li beda l-partita mill-bidu llum naħseb li ta' ċertu kalmizza fid-difiża li kienet forsi xi ftit nieqsa. Fil-verità ma kienux daqshekk ħażina d-difiża, ġifieri Lindelof u Shaw naħseb għamlu ġob tajjeb considering iċ-ċirkostanzi kollha, però naħseb li ovvjament bħala partitarju tal-United li tara l-Varan huwa fuq livell ovvjament totalment differenti minn Lindelof u minn Luke Shaw fl-opinjoni tiegħi. Fis-sostituzzjoni tuħ anke meta Harry Maguire naħseb li kellu partita tajba, ġifieri kien effettiv ukoll xi clearances importanti fejn il-logħba kienet għadha wieħed b'xejn u dak il-ħin konna nervużi u dik bħala tinkwetani bħala partitarju heading ġifieri in the last 3 games of the season li għadna qisna l-logħob qegħdin imbagħtu ħafna biex nagħlquhom, mhux li nikkreaw xi ħafna chances u laqas nieħdu ħafna minn dawk iċ-chances li nikkreaw, ġifieri dis-sena tista' tgħid kważi suċċess li qegħdin f'din il-pożizzjoni kienet tad-difiża li rajna improvements kbar fuq is-snin ta' qabel, però l-attakk
tal ma jkunx hemm Marcus Rashford u anke jekk iddippja ftit Marcus Rashford kif għamel dal-aħħar ikollna problemi kbar. Ġifieri at this stage l-importanti li we get over the line kif qed nara jien l-istaġun meta tqis li naħseb kif bda l-istaġun qatt ma kont nemmen li nistgħu kważi neħtlu nkunu fit-tiġrija Champions League wara dawk l-ewwel żewġ telfiet, però mbagħad istoġ gradwalment bis-signings ta' Casemiro, bil-mentalità li beda jdaħħal Ten Hag. It-tim improvja. Dal-aħħar jisna kien hemm ħafna fatik fit-tim u kien hemm ovvjament affettwat allura r-ritmu. Meta tqis kollox però li qegħdin naħseb tliet logħbiet, ġiex logħbiet il-bogħod 6 punti il-bogħod milli nikkwalifikaw għaċ-Champions League. Erbaħna tazza u qegħdin final tal-FA Cup, naħseb li kieku kont tgħid li fil-bidu tal-istaġun li jista' jkun hemm din l-opportunità li tieħdu dal-istaġun naħseb għandu jitqies bħala staġun pożittiv. Ovvjament għadni minix daqshekk fis-sensi jiena konfidenti, però għadni minix ovvjament hemm iqbalek dak id-dubju għaliex nafu dat-tim kemm il-darba jista' jkun li joħorġulu prestazzjoni speċjalment l-logħba li ġejja nkunu barra minn darna qatt ma tista' tgħid li isma' din se nerbħuha żgur bħala Manchester United. Ġifieri qabel nkunu assigurajna post mathematically fiċ-Champions League se neqpa' xorta kawt bħala partitarju għaliex nemmen li qatt ma konna nkunu f'din il-pożizzjoni u dangerous issa li tidħol il-complacency. L-logħba li ġejja tkun kontra l-Bournemouth away, ħatkun is-sibt li ġej u mbagħad nilagħbu fost il-ġimgħa kontra Chelsea u nagħlqu l-istaġun ġifieri tal-kampjonat Premier League kontra Fulham. Qabel ma naffrontaw lil Manchester City li ħatkun ovvjament mbagħad l-aħħar logħba tal-istaġun li nittamaw li hemmhekk ikollu t-tim ikun f'sitwazzjoni aħjar għax għandna bżonn li nkunu fl-aqwa tagħna biex ikollna ċans li nelbu lil Manchester City. Il-logħba ħantija il-Man of the Match biex minħa tal-United ħanatija lill-plejer ta' Wolves, naħseb li l-goalkeeper David Bent li kien il-Man of the Match għaliex li ma kienxu il-logħba kienet tingħalaq ħafna qabel. Però bħala partitarji ħarsu l-qudiem għal logħbiet li ġejjin ma noqgħodux naqraw fis-sitwazzjoni, ġifieri bħala logħba ġenerali kienet tista' tgħid kienet qisha xejra ta' end of season qishom żewġ timijiet li kważi għajjew u jafu wieħed bla objective salvaw u aħna qegħdin nittargetjaw ir-raba' post. Però qishom apparti minn hekk ma kien hemm xejn qisu speċjali bħala logħba u ġifieri rajna ħafna logħbi sbaħ din is-sena. Ħanagħlaq dan il-video billi nirringrazzjakom talli segwejtuna, ħanifqu għar-riklami u wara insegwu lill-editur tagħna is-Sur Antonello Abela. Grazzi talli segwejtuna. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Belżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza.
3 Sassuolo 2. Rebħa importantissima ġurnata fejn fallet il-Milan, fallet il-Lazio u fallet l-Atalanta. U b'hekk naħseb li għamilna pass importanti lejn ir-raba' post illi ifisser post fiċ-Champions League tal-istadju li ġej. L-logħba fil-firma tiegħi kienet maqsuma fi tnejn. Bilt qabel xejn mat-turnover għalkemm mhux għal kollox, għas-soltu kellna nitqannew b'dak il-ħmar tas-Sinja ta' Gagliardini u b'dak is-substandard ta' Korea, imma bħalma ili ntaqtaq f'videos oħra bħalissa bżonn kulħadd minħabba l-ammont qawwi tal-opra viċinati għandna. Biss naħseb il-protagonista tal-logħba kien Romelu Lukaku li skurja gowl u provoka wieħed miż-żewġ autogols tad-difensur Tresoldi. U għal darb'oħra se nerġa' ntaqta'. Simone Inzaghi, naf li s'issa dejjem kellek raġun. Il-merdu se ntihulek. Imma nhar it-tlieta ibnieh Lukaku Lautaro. U nemmen li dik għandha tkun il-logħba ta' nhar it-tlieta. Ħalli però issa żgur jibda Dzeko għaliex la ma ħareġx illum 100% li ħajibda il-Bosniak, imma jien xorta nibqa' nsostni illi Bigrom għandu jibda. Logħba tajba tal-Belġjan feluq it-30 sena tiegħu u wkoll tielet gol tal-Inter ġie minn Lautaro illi prattikament ipprovoka t-tieni autogol ta' dan Tresoldi ta' Sassuolo li nixtieq nirringrazzja tal-kooperazzjoni tiegħu illum. Lukaku il-gol sabiħ ħafna. Jiġifieri tkompli turi l-istat ta' forma illi il-Belġan qiegħed fih. Li forsi dejqitni naqra hija l-fatt illi wara 3-0 irqadna. Rajna ġiex goals li fil-ferma tiegħi stajna nevitaw. Logħba tajba wkoll min-naħa ta' Handanovic illi ġab anke ġest saves tajbin tul il-logħba u issa illi artivjajna l-pratika Sassuolo nibdew naħsbu nhar it-tlieta minn hekk nitkellem iżjed fuqha ir-riżultat nafuh issa nisperaw illi we can finish the job għalkemm nemmen illi l-ħbieb tagħna se jippruvaw jgħidu tagħhom ukoll jekk speċjalment Leao ser jidħol. Issa naraw se jiġri. Jiena qabel id-derbi ma nikkummentax nittama fil-Alla fil-Bambino u fir-Redentur tal-Isla illi nhar it-tlieta noħorġu minnha b'wiċċ il-ġdid. Jiena għalissa se naqaf hawnhekk qabel xejn awguri lill-ommijiet kollha li jsegwu din il-paġna, speċjalment lill-ommi Carmen illi ninsab ċert li qed tara dan il-video, awguri ma u grazzi ta' kollox. Grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma The Barber Room, Your Beauty Essence u għall-pjazza, nħeġġkom biex tewsaw is-servizzi tagħhom għaliex indirettament ukoll tkun qegħdin tgħinu lilna inkomplu nikbru u nfakkarkom ukoll illi minn hawn ftit ieħor dan il-programm se tkun tistgħu taraw fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna tal-YouTube fejn hemmhekk issibu il-kontenut kollu illi ilna noħorġu mal dal-aħħar 3 snin u illi noħorġu minn ġimgħa għall-oħra. Jiena nerġa' narakom l-erbgħa għar-reazzjoni tiegħi tad-derbi imma għada t-tnejn fid-9 jidħlu ċ-Ċomba u Mark Xkembri biex jitkellmu fuq Spezia Milan u Juventus Cremonese rispettivament. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ħadd it-tajjeb il kulħadd u sempre Forza Inter.